Kważi wasal fl-aħħar ix-xogħol b'investiment ta' 4 miljun euro minn fondi Ewropej fuq il-binja tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi magħrufa bħala Project House. Fil-fatt, permezz ta' dawn ix-xogħlijiet din il-binja tal-Gvern ser tkun aktar sostenibbli fl-użu tal-enerġija. Il-perit Asa li hija responsabbli mix-xogħlijiet li qed isiru spjegat ix-xogħol li diġà sar. Fosthom xogħol fil-faċċata li ġiet miksija bil-ġebla tal-qawwi, inbidlet l-insulazzjoni fuq il-bejt. L-arja kondizzjonata ġiet ċentralizzata u t-twieqi saru bi ħġieġ doppju fost oħrajn. F'konferenza tal-aħbarijiet quddiem il-binja, il-Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi Stefan Zrinzo Azzopardi spjega li permezz ta' dan il-proġett ser titnaqqas id-domanda l-enerġija u b'hekk jonqsu l-emissjonijiet. Bir-riżultat ta' dan jinħolqu ambjent aħjar għal kulħadd. Il-Ministru Zrinzo Azzopardi qal ukoll li dawn ix-xogħlijiet ser isiru wkoll f'binjiet oħra pubbliċi u għandhom isiru wkoll f'binjiet privati sabiex Malta tilħaq il-miri ambjentali tagħha għas-snin li ġejjin. Kol nafu illi kull binja biex taħdem u titħaddem għandek bżonn ċertu konsum ta' enerġija u allura b'interventi bħalma għamilna hawnhekk f'Project House qegħdin nibatu messaġġ, qegħdin nibatu sinjal kif jistgħu jsiru interventi li jagħmlu l-binjiet eżistenti aktar enerġija efficient filwaqt li naraw li jkollna binjiet ġodda li jilħqu dawn il-miri jekk importanti. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Chris Bonnet spjega li xogħlijiet fuq Project House huma parti minn sensiela ta' proġetti li qegħdin isiru bil-pjan mill-Fond tal-Irkupru u Reżiljenza tal-Unjoni Ewropea. Dan il-pjan ta' Malta, il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen kienet faħritu bħala l-aktar wieħed li jirrispetta l-ambjent. Issa għaddejna għall-implementazzjoni u issa fil-ġimgħat u xhur li ġejjin sa naraw iktar proġetti minn daw isiru għal-fejda tal-poplu tagħna u biex il-pilastru tal-ambjent kif wedna fil-kampanja elettorali, kif il-Prim Ministru wed fil-kampanja elettorali se jkun pilastru importanti fil-politika tal-Gvern għal 5 snin li ġejjin. Preżenti kien hemm ukoll id-Direttur Ġenerali tad-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi, il-Perit Stephen Bonello, u Direttur tad-Direttorat tad-Disinn ta' Proġetti u Inġinerija, il-Perit Nadia Gad Kurmi. Dan il-proġett li ġie klassifikat fl-ogħla livell għall-effiċjenza fl-użu tal-enerġija, jiġifieri klassi A, ser ikun lest fl-aħħar ta' Ġunju.